Almenu dilettant tal-muturi u jixtieq jgħin kawża ġusta il-ħadd filgħodu se ssir attività li tolqot it-tnejn. Dan hekk kif l-aqda Freehoggers Malta se torganizza dawra bil-muturi b'Rispottinu Cares u Simon Scambri Blue Light Foundation. Jeffrey Police, wieħed mill-organizzaturi, jispjega r-rotta li se titlaq mill-parkeġġ tal-Luxol għall-ħabta ta' 10 nofs. Aħna ddu għal Coast Road, kull Coast Road ħammorru għal San Paul, għal Bypass ta' San Paul, ħammorru għal Golden Bay, għanitilaw għall-Imġar, mill-Imġar naqbdu għal Buqana fiha mill-pompa tal-petlol, mill-pompa tal-petlol ħammorru għal Bypass ta' Ħażebbuġ, ħar Qormi, naqbdu taħt il-punt li ngħidulu hemm tal-Pepsi, nibqgħu nduru miegħu għal Regional Road. Id-dawra tispiċċa fil-parkeġġ quddiem l-istabiliment Tigullio fejn se jsir programm ta' divertiment. Jeffrey Police qal ukoll li d-donazzjonijiet se jinġabru kemm fil-bidu kif ukoll fi tmiem id-dawra. Sa issa hemm madwar 270 sewwieq li rreġistraw biex imorru għad-dawra. Jeffrey Police rat ħajlu ukoll lil diversi sponsors li qed jgħinu l-attività kemm permezz ta' donazzjonijiet diretti kif ukoll bħala premijiet u materjal ieħor. Puttinu Cares tajn lill-persuni mill-quta minn Mart Serju u l-familji tagħhom billi toffri akkomodazzjoni mingħajr ħlas għall-morda u l-qraba tagħhom biex jibqgħu qriebhom waqt it-trattamenti barra mill-pajjiż. Simon Scambri Blue Light Foundation twaqfet minn Simon Scambri kuntistabbli tal-Pulizija li weġġa' serjament waqt il-qadi ta' tmirijietu bilan li toffri appoġġ psikoloġiku u finanzjarju lill-membri tal-korpi disciplinati li jkunu involuti f'inċidenti serji waqt il-qadi ta' tmirijiethom.